F'diskors li għamlet fil-Mosta il-kandidata għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Laburista Josianne Cutajar qalet li l-Partit Laburista huwa l-Partit Favur Il-Ħajja, irrispettivament minn xjajt min xerret il-gideb b'kampanja maħmuġa. Fil-jum id-dedikat lill-ommijiet, Josianne Cutajar fakret li mill-indipendenza l-hawn dan kien l-aktar gvern li ta' inċentivi u l-appoġġ lill-familji biex jikbru u jissaħħu. Fakret ukoll li kien gvern laburista li bid-dritt għal aċċess għat-trattament tal-IVF assigura li kull koppja f'Malta ikollha ċans li jkollha l-ulied. Cutajar sostniet li għall-kuntrarju ta' kif jirraġuna ħaddieħor, id-dritt tal-ħajja mhuwiex limitat biss għat-twelid. Għal dan il-gvern, qalet Cutajar, id-dritt tal-ħajja jfisser ukoll kwalità ta' ħajja għolja bis-saħħa ta' drittijiet diversi, opportunitajiet tajbin u sostenn lil min ibati. Kien għalhekk li l-politika ekonomika u soċjali fl-aħħar snin rat li l-familja ikollha aktar għażliet. Dan billi minn barra li s-saħħa il-Children's Allowance u benefiċċji oħra ġie provdut childcare b'xejn għal kulħadd, miżura li fi kliem Cutajar nistgħu nkomplu niżviluppaw. Hija sejħet lill-Partit fl-oppożizzjoni simplistiku għaliex għadu jħaddan mentalità servili lejn l-Unjoni Ewropea u l-partiti fiħdana, mentalità li waslet l-Europarlamentari Nazzjonalisti biex jaħduha kontra Malta, kontra l-familji Maltin u kontra x-xogħlijiet tagħna. Hija żiedet tgħid li l-fiduċja li jgawdi l-gvern immexxi minn Joseph Muscat ġejja mill-fatt li dak li qal dejjem wettqu kemm fuq il-kwalità tal-ħajja tal-familja, fuq il-faqar u anki fuq għawdex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.